Pajjiż fuq xifer ta' elezzjoni għal aktar minn 6 xhur, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Tancred Tabone qal li kull inċertezza hija potenzjalment ta' dannu għan-negozju Malti, speċjalment fil-kuntest internazzjonali u Ewropew illi qed ngħixu fih. Huwa qal li mhux sew li l-pajjiż u s-settur privati kollhom jgħaddu minn dan id-disgwit li l-qerq tiegħu huwa l-konflitt interni fih dan il-Gvern u l-Partit Nazzjonalista. Realistikament ikonniex elezzjoni f'Novembru jew f'Marzu, issa ormai wasanna. B'Tancred Tabone jappella biex nevitaw kampanji elettorali fi żmien il-miliet għaliex din ittellef lin-negozju f'perjodu ekonomikament importanti. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ xejjen kwalunkwe biża li xi wħud qed jippruvaw jiżiraw u qal li bidla fil-Gvern mhux ser tfisser it-tmiem ta' xi negozju jew l-aħħar tad-dinja. Huwa qal li l-laqat li l-Kamra tal-Kummerċ kellha mal-mexxej Laburista Joseph Muscat kienu l-koll pożittivi. Mistoqsi dwar id-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil li jekk ikun hemm Gvern Laburista Malta tispiċċa titlob bailout, Tabone qal li dan huwa biss argument politiku. Dwar dawn it-tip ta' argumenti huwa appella lil partiti politiċi biex iżommu lura minn argumenti politiċi li jservu biss biex jirbħu l-voti imma jagħmlu ħsara lil pajjiż. B'esperjenza kbira fis-settur privat, direttur tal-Malta Enterprise u rappreżentant tal-Kamra tal-Kummerċ fuq l-MCSD, Tancred Tabone qal li s-saga parlamentari li l-pajjiż ilu għaddej minnha sa mill-bidu tas-sena hija ġdida lih u għall-pajjiż. U qal li n-nies tan-negozju kellhom isibu mod ta' kif jaddattaw irwieħhom għall-inċertezza li ħolqot il-kriżi politika fil-pajjiż.